Mill-bidu. Qalbek. Sorry. Għaxin kħed nejt Bistat lit virtujiet fil-ġdiju tama imma l-ikbar l-imħab bistat lit virtujiet. Kif tgħidilna naqgħodna? La mhix ħankunu ħafna tagħmel sens ħafna. Fil-ġdiju tama imma l-ikbar l-imħab imma l-ikbar Ejja ħanagħmlu isna xemma. Għax naħseb daqshekk ħankunu. Jinek naħseb. Mela, don inġibu soprani nimlewa. Georgina, thank you tal-li Hold on. I don't just found your market. ħanamlu semmi serju. Għax naħseb li nesew semmi. Iġviri ħana ħankunu 1, 2, 3, 4, 5, 6 is go. Biex qed jaqgħu. Krista Belġija. Ejja ħaniprovaw.
Insibu l-karti tal-kant u nipruvaw flimkien l-innu numru 8 huwa innu ġdid li nixtiequ li nkantaw il-kol flimkien. Qalbek iftaħ għad-don il-kbar. Qalbek iftaħ għad-don il-kbar għal dak li ġej min missierna tas-sema jibqu b'isat li tfirtujiet fidi
Natukom il-lejla tajba. Dan huwa Francesco Piottart illi iselmilkom minn fuq it-suntir tas-Santwarju Nazzjonali tal-Madonna ta' Pinu, l-Arb Għawdex. Il-lejla fid-djoċesi ta' Għawdex qegħdin niċċelebraw il-velja djoċesana ta' Eid il-50. Pentekoste huwa waħda mill-aktar festi importanti tal-Knisja Kattolika. Mhux biss jala il-50 jum ta' żmien qaddis tal-Eid, imma hija fiha nfisha festa importanti għaliex timmarka it-twelid tal-Knisja. Kien propju 50 jum fuq il-qawmin ta' Kristu mill-mewt u 10 ijiem fuq it-tluħ tiegħu fis-sema illi kif wiegħed l-Apostli jibgħat l-Ispirtu Santu, l-Avukat, id-Difensur, il-Konsolatur, il-Paraklitu. Jibgħatu fuq l-Apostli miġbura imbeżza madwar Marija, Omm il-Knisja, fiċ-ċenaklu, dak l-istess post illi fih Ġesu kien waqqaf l-Ewkaristija u l-Ordni Sagri nhar ħamis ix-xirka fil-għaxija. U għalhekk bix-xira illi din il-velja tal-lejla tkun waħda mill-ftit momenti li fihom il-Knisja kollha f'Għawdex, id-djoċesi kollha, hija mistiedna biex tinġabar flimkien għall-istennija tal-inżul tal-Ispirtu Santu. Tlieta huma l-momenti kbar li fihom il-poplu tal f'Għawdex jiġi mistieden biex iħalli il-kuntest parrokjali u jidħol f'din il-familja djoċesana kbira għal ċelebrazzjoni liturġika waħda. Il-festa ta' Kristu Re, illi tala iż-żmien liturġiku, is-sena liturġika illi tkun, il-velja tal-Eid tal-Assunta nhar l-14 ta' Wissu fil-għaxija u din il-velja djoċesana ta' Pentekoste. Appuntu dawn iż-żewġ velji, dik ta' Lejt tal-Assunta u din ta' Pentekoste, it-tnejn jinżammu sakemm it-temp ikun jippermetti fuq dan it-suntir tas-Santwarju ta' Pinu. Għaddel tal-Verġni Marija, l-ewwel dixxiplu fidil tal-Mulej, dik illi semet l-ewwel waħda is-sejħa tal-Mulej sabiex tħalli l-Ispirtu jaħdem fiha. Hija fil-fatt sa minn qabel l-Apostli bħal tħabbira ta' dan Pentekoste li qed niċċelebraw illum tilqa fil-ġuf tagħha lill-Verb li jsir bniedem bil-ħidma tal-Ispirtu Santu. Nistgħu b'xi mod ngħidu li l-ewwel Pentekoste seħ diġà sa minn qabel Eid il-50 fil-ġuf ta' Marija. U għalhekk tkun hi illi l-Apostli miġbura madwarha tistenna bil-ħerqa il-miġja tal-Ispirtu Santu fiċ-ċenaklu. U għalhekk il-Knisja f'Għawdex fuq dan il-mudell tinġabar madwar Marija, l-ewwel waħda illi fija l-Ispirtu jaħdem sabiex tistenna mill-ġdid l-Ispirtu Santu u tgħidlu ejja Spirtu Santu imla l-qlub tal-fidili tiegħek. Kebbes fihom in-nar ta' mħabbtek biex huma mill-ġdid jinħolqu u inti tġeddet il-wiċċ tal-art. Il-velja djoċesana tal-lejla għal Eid il-50 se tkun animata mill-kor djoċesan taħt id-direzzjoni ta' Dorien Portelli. Huwa mument ta' ferħ ikbar dan tal-lejla għaliex sejrin nassistu għall-loti tas-sagrament tal-Griżma tal-Isqof, il-konfirmazzjoni, lil 10 adulti. 10 adulti illi fil-parti kbira tagħhom mhumiex tan-nazzjonalità Maltija għalkemm illum jgħixu fostna u magħna. 10 adulti illi ġejjin minn realtajiet ta' knejjes differenti jew xejn. 10 adulti illi fil-ġimgħat li għaddew ibda mill-velja tal-Eid l-akbar fost il-fġejjel kollha irċevew il-magħmudija jew daħlu jagħmlu parti mill-Knisja Kattolika għax f'xi każi kienu membri ta' knejjes denominazzjonijiet insara oħra.
U għalhekk kif propju f'dawn il-ġimgħat fid-djoċesi ta' Għawdex qiegħda tingħata l-Griżma tal-Isqof il-diversi adolescenti, l-Isqof fil-fatt huwa impenjat idur komunità għall-oħra biex jamministra s-sagrament tal-Griżma tal-Isqof lil dawn l-istudenti. Illejla wkoll qed naraw 10 membri tal-Knisja Kattolika li se jirċievu l-Griżma tal-Isqof. Forsi b'differenza minn kif imdorjin naraw, dawn huma ta' età ikbar. U għalhekk ejjew nitolbu l-Ispiritu Santu sabiex jinżel mill-ġdid fuq il-Knisja tiegħu, isawwab fuqha iż-żejt ifuh bil-balzmu tal-qdusija, imma jinżel b'mod partikulari fuq dawn l-10 ħutna illi se narawhom anki fl-inkwadraturi illi se nwaslulkom kemm hu possibbli bil-qiegħda fuq quddiem u x'in jiġu majta sejrin jersu sabiex jgħidu l-hawnjien tagħhom għal din l-għotja tal-Ispiritu Santu permezz tal-Knisja u permezz tal-Isqof Anton Tewma. Ma rridux ninsew li l-Knisja f'Għawdex għadha ħirġa wkoll minn ġurnata għażiża ħafna, dik ta' l-ordinazzjoni presbiterali ta' żewġ saċerdoti ġodda minn fost ulieda. Qed nirreferi għal Dun Samuel Aquilina mill-parroċċa ta' San George fil-Belt Victoria u Dun Marlon Victor Bajjada mill-parroċċa ta' Kirċem. Il-lejla wkoll se jkunu fost iċ-ċelebranti, il-konċelebranti ewlenin flimkien ma' Monsinjur Isqof. Dalwaqt fil-fatt tibda il-proċessjoni tal-bidu illi tiftaħ iċ-ċelebrazzjoni sabiħa tal-lejla, illi fija il-ġemma nisranija tinġabar mill-ġdid għal darb'oħra madwar ir-raj tagħha, ir-raj spiritwali tagħha sabiex tfaħħar lill-Alla. Ta' Eid il-50. Ċelebrazzjoni ta' velja tfisser ħin prolungat matul il-lejl li fih nitolbu, nisimgħu il-kelma ta' Alla u nistennew id-doni tiegħu. Qabel tela s-sema, Ġesu wiegħed li se jibgħat mingħand il-Missier fuq il-Knisja tiegħu lill-Ispirtu Santu. L-Apostli flimkien ma' Marija u d-dixxiepli l-oħra stennew għal 9 ijiem dan id-don miġbura fit-talb fiċ-ċenaklu. U l-istess qed nagħmlu aħna il-lejla. Inġbarna f'riġlejn Omna Marija bħala Knisja f'Għawdex, fiduċjużi fil-weda ta' Ġesu irxoxt li ma jħallinix waħedna, imma li jibgħat fuqna l-Ispirtu tiegħu. Matul din il-velja se nibdew billi nġeddu it-tifkira tal-Magħmudija tagħna bit-traxxix tal-ilma imbierek. Se nisimgħu siltiet mill-Iskrittura li jħabbru l-miġja u l-ħidma tal-Ispirtu Santu. Wara l-liturġija tal-kelma, 10 adulti se jirċievu s-sagrament tal-konfermazzjoni. U imbagħad niċċelebraw l-Ewkaristija imqazza li matula nimtlew bl-Ispirtu Santu li jagħmilna ġisem wieħed u ruħ waħda fi Kristu. Nistednukom sabiex tingħaqdu mal-kor u tieħdu sem bil-kant li ssibuh fuq il-fuljetti li ġew imqasma. Għalhekk inqumu bil-wieqfa u nkantaw flimkien l-ewwel innu. Smajna l-introduzzjoni mill-animatur illi fakkarna fost l-oħrajn illi fuq l-istess modell tal-velja tal-Eid 50 jum ilu, il-velja tal-lejla wkoll fija aktar minn żewġ qari bħal nar ta' Ħadd. Fija 4 qari meħuda mit-Testament il-Qadim u l-Epistola. Propju li bejnietom jiġbru l-istorja tal-Ispirtu Santu fil-ħajja tal-Knisja, fl-istorja tas-salvazzjoni. Oh
Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Spiritu Santu. Amen. Il-paċi ma'kom. Ħuti Eżies, fit-tmiem il-50 jum tal-Eid u fl-istennija tad-don tal-Ispiritu Santu, ejjew nitolbu lill-Alla biex dan l-manbirek li se nroxxu fuqna iġeddet fina l-grazzja tal-Mamudija. Għal kull invokazzjoni ngħidu flimkien Glorja lilek mulej. Tkun imbirek u Alla ħallieq li fl-ilma u fl-Ispirtu tajt forma u wiċċ lid-dinja kollha. Glorja lilek mulej. Tkun imbirek o Kristu li minn ġembek miftuħ fuq is-salib ħriġt lajn tas-sagramenti tas-salvazzjoni tagħna. Glorja lilek mulej. Tkun imbirek o Spiritu Qaddis li mill-ġuf tal-Mamudija tal-Knisja erġajt wellitna bħala ħolqien ġdejt. Glorja lilek mulej. Waqt li jkun qed isir it-traxxix bl-ilma mbierek fuqna, nagħmlu s-sinjal tas-salib. Dak l-istess ġuf illi minnu twelidna l-koll għal-fidi, il-ġuf tal-fonti tal-Mamudija, illi fil-lejl qaddis tal-lejl minnu twildu tant insara ġodda, ikompli jatina l-ilma tal-ħajja, l-ilma li bħalissa qed jitraxxax fuq il-miġema mill-isqof b'sinjal tal-Mamudija li aħna l-koll irċevejna. Alla li jista' kollox inaddafna minn ħtijietna u bis-saħħa ta' din l-Ewkaristija jagħmel li jkun jistħoq ilna sem fil-mejda tas-saltna tiegħu fis-sema bi Kristu Sidna. Ħuti Eżies, ejjew nisimgħu b'qalb miftuħa il-kelma tal-ħajja. Fil-ġrajja ta' Babel il-gburija tal-bniedem bla Alla jġib it-taħwit li ma taħwit ġie mirbuħ mill-Ispirtu tal-Għaqda. Nisimgħu kif il-poplu meħlus mill-jasar jintrabat pat qaddis ma' Alla li jinżel fuq il-muntanja Sinaj fis-sinjal tan-nar u kif l-istess poplu mejjet u bla tama fl-eżilju jirċievi l-weda ta' nifs ġdejt u ta' qawmien għal ħajja ġdida. Fl-aħħar, permezz tal-profeta li fil-bidu tar-randan stedinna nċartu qlubna Alla jwiet lil qaddejja kollha tiegħu id-don tal-Ispirtu Santu. Nisimgħu għalhekk dak li Alla għamel mal-poplu tiegħu u nitolbu li l-Ispirtu Santu iwassal fit-tmiem l-opra li hu beda fina. Noqogħdu bil-qiegħda. Wara dik l-istedina tal-isqof, issa sejrin nisimgħu l-ewwel minn 4 qari meħuda mit-Testament il-Qadim. Qari mill-ktieb tal-Ġenesi. L-art kollha kienet il-sin wieħed u kliem wieħed. Meta l-bnedmin telqu mill-lvant sabu wita fart sinar u baqgħu hemm. U qal wieħed lill-ieħor, ejjew nagħmlu l-madum u naħmuh sewwa. U l-madum kienu jużawh flok il-ġebel u l-qatran flok it-tajn. U reġgħu qalu, ejjew nibnu belt għalina
u torri bil-quċċata tiegħu tilħaq ismewwiet u nagħmlu isem għalina ħalli ma ninxterdux mal-wiċċ kollha tal-art. U l-mulej niżel jara l-belt u t-torri li kienu qegħdin jibnu l-bnedmin. U l-mulej qal: Arom, poplu wieħed u l-sin wieħed għalihom il-koll. U dan għaddu l-bidu ta' xogħolhom. Issa kull ma jiġihom f'rashom xejn ma jaqtalhom qalbhom. Ejja ħaninżlu u nħablulhom il-sinhom ħalli ma jifmux il-sin xulxin. U l-mulej xerridhom minn hemm għal fuq wiċċ l-art kollha u wafqu mal-bini tal-belt. Għalhekk bdew isejħula Babel, għax hemm ħawwat il-mulej il-sin l-art u minn hemm xerridhom il-mulej mal-wiċċ kollu tal-art. Il-kelma tal-mulej. Ixejjen il-femiet tal-ġnus, ifixkel il-ħsibijiet tal-popli. Imma l-fema tal-mulej tibqa' għal dejjem, minn żmien għal żmien il-ħsibijiet ta' moħħu. Ħini il-ġens li l-mulej walla tiegħu, il-poplu li jważel bwirt tiegħu. Mill-għoli ta' smewiet iħares il-mulej u jara l-bnedmin kollha. Mill-post fejn jammar jistħarreġ fuq dawk kollha li jgħixu fuq l-art u jsawwar il-qalb ta' kull wieħed u jara femilhom kollu. Inqumu bil-wieqfa. Sawwab fuqna u missier l-Ispirtu Qaddis tiegħek biex il-bnedmin kollha jfittxu dejjem l-għaqda ta' bejniethom. Iwarbu għal kollox kull firda ta' razza, kolor u kultura. L-art kollha ssejr familja waħda u kull irsien jistqar li Ġesu u l-mulej u li jgħix jisaltan għal dejjem ta' dejjem. Noqogħdu bil-qiegħda. It-tieni qari mill-ktieb tal-Eżodu sejjer jinqara minn membru ta' komunità Ingliża Kattolika f'pajjiżna f'Għawdex tagħna. The book of Exodus. Moses went up the mountain to God. Then the Lord called to him and said, Thus shall you say to the house of Jacob, Tell the Israelites, you have seen for yourselves how I treated the Egyptians, and how I bore you up on eagle's wings and brought you here to myself. Therefore, if you hearken to my voice and keep my covenant, you shall be my special possession, dearer to me than all other people, though all the earth is mine. You shall be to me a kingdom of priests, a holy nation. That is what you must tell the Israelites. So Moses went and summoned the elders of the people. When he set before them all that the Lord had ordered him to tell them, the people all answered together, Everything the Lord has said, we will do. On the morning of the third day, there were peals of thunder and lightning, and a heavy cloud over the mountain, and a very loud trumpet blast, so that all the people in the camp trembled. But Moses led the people out of the camp to meet God, and they stationed themselves at the foot of the mountain.
Mount Sinai was all wrapped in smoke, for the Lord came down upon it in fire. The smoke rose from it as though from a furnace, and the whole mountain trembled violently. The trumpet blast grew louder and louder while Moses was speaking, and God answering him with thunder. When the Lord came down to the top of Mount Sinai, he summoned Moses to the top of the mountain. The word of the Lord. Thanks be to God. Ittiba tal-mulej ma' dawk li għandhom il-biża' tiegħu. Ittiba tal-mulej ma' dawk li għandhom il-biża' tiegħu. Birek ruħ tiegħi il-mulej, b'qalbi kollha nbirek l-isem qaddis tiegħu. Birek ruħ tiegħi il-mulej u la tinsix il-ġid kollu li għamel miegħek. Ittiba tal-mulej ma' dawk li għandhom il-biża' tiegħu. U li jaħfer dnubietek kollha, ifejja il-mar tiegħek kollu, jifdil il-ħajtek mill-qabar, iħadnek bit-tjieba u l-ħnien. Ittiba tal-mulej ma' dawk li għandhom il-biża' tiegħu. Il-mulej jagħmel is-sewwa u l-ħaq mal-maħqurin kollha. U għarraf lil Mosè l-ħsieb tiegħu, l-emejjol tiegħu lill-ulied Iżrael. Ittiba tal-mulej ma' dawk li għandhom il-biża' tiegħu. Imma tjieba tal-mulej minn dejjem għal dejjem ma' dawk li għandhom il-biża' tiegħu, u s-sewwa tiegħu ma' wlied uliedhom, ma' dawk li ħarsu l-patt tiegħu u jiftakru fil-preċett tiegħu u jħarsuhom. Ittiba tal-mulej ma' dawk li għandhom il-biża' tiegħu. Nitolbu. O Alla tal-patt il-qadejm u l-ġdejt, li fuq il-muntanja mqazza tas-Sinaj u fl-inżul tal-Ispirtu tiegħek narejt il-50 għarraft lilek innifsek permezz tan-nar. Eqret f'ħuġġieġa nar il-ħażen tagħna u waħraq il-mibeda u l-armi tal-mewt. Kebbes fina l-fjammi ta' mħabtek biex Iżrael il-ġdejt miġbur minn fost il-popli kollha jilqa' bil-ferħ il-kelma eterna ta' mħabtek bi Kristu Sidna. Amen. Kif nisimgħu fis-silta li ġejja mill-profet Eżekjel, l-ispirtu u dak li kapaċi jagħti il-ħajja imqar lill-għadam mejjed. Qarim il-ktieb tal-profeta Eżekjel. F'dak iż-żmien ġiet fuq id il-mulej u ħaditni fl-ispirtu tal-mulej u qeditni f'nofs il-wied. Dan kien miżewd bil-Adam u għaddini dawra mejt magħhom u kien hemm kotra kbira imxerda mal-wied u kienu kollha nixfa qoxqox. U l-mulej qalli, o bniedem, jista' dan il-Adam jerġa' jieħu l-ħajja? Jien weġibt, Sidi mulej, dan inti tafu. U qalli, ħabbar lil dan il-Adam u wejdlu, o Adam niexef, isma' l-kelma tal-mulej. Ek qal Sidi il-mulej, ara, jiena se nġib fik ir-ruħ, inti terġa' tgħix, u nqiegħed fik in-nervi, u ntellalek il-laħam, u niksik bil-ġilda, u nqiegħed fik ir-ruħ. U inti terġa' tgħix u tkun taf li jiena il-mulej. Imbagħad ħabbart kif ordnali, u
U jiena minħabbar instema' ħoss u wara l-Adam tqanqal u kollha bdew resqin lejn xulxin, għadma lejn għadma. Jien ħarist u wara ġew fihom in-nervi u telalhom il-laħam, fuqhom infirxet il-ġilda, imma nifs ma kienx hemm fihom. U qalli, ħabbar lir-ruħ, ħabbar bniedem u wejt lir-ruħ. Ek qal Sidi l-Mulej, ejja ruħ mill-erba' tirjieħ tad-dinja, onfoħ fuq dawn il-mejtin ħalli jerġgħu jieħdu l-ħajja. Jien ħabbart kif ordinali, u r-ruħ daħlet fihom u reġgħu ħadu l-ħajja u waqfu fuq riġlejhom, eżerċtu kbir fuq l-kbir. U qalli, o bniedem, dal-Adam u għad-dar kollha ta' Iżrael. Ara huma jgħidu, niexef Adamna, it-tama tagħna qabet, inqridna għal kollox. Għalhekk ħabbrilhom u għejdilhom, hekk qal Sidi l-Mulej, ara, jiena nitfa' l-oqbra tagħkom, poplu tiegħi, u nġibkom lura f'art Iżrael. Imbagħad tkunu tafu li jiena l-Mulej, meta niftaħ l-oqbra tagħkom u ntellakom mill-oqbra tagħkom poplu tiegħi. U jiena nqiegħed fikom ruħ u terġgħu tieħdu l-ħajja. Inqiegħdkom f'artkom u tkunu tafu li jiena l-Mulej. Hekk qed u hekk nagħmel. Oraklu tal-Mulej. Il-kelma tal-Mulej. Kollok ħnina minni jo Alla fit-jobitek, fil-kobor tal-ħnina tijek ħassar ħtijieti, aħsilni kolni mill-ħtija tijaj, naddafni mid-dnub tijaj. Int li tħobb il-qalb sinċira, allimni l-erf il-fond ta' qalbi, roxni bl-ilma u nissaffa, aħsilni u aktar missilġ nibjat. Oħloq fija qalb safja o Alla u spiritu qawwi ġeddet fija. La twarrabnix minn qudiemek, tneħħix minni l-ispirtu qaddis tiegħek. Rod li lena tas-salvazzjoni tiegħek u bi-spiritu qalbini wettaqni, lil midinbin nallem triqatek u l-ħatjin lejk jerġgħu lura. Nitolbu. O Alla missier, u ħalliq ta' kollox, onfoħ fuqna dak in-nifs tiegħek li fil-bidu tad-dinja kien jittajjar fuq wiċċ l-ibħra biex qalbna u moħħna ikunu dejjem mimlija bejk u dakinhar ta' tmiem il-mixja tagħna fuq din l-art tqajjem lil ġisimna għal ħajja bla tmiem bi Kristu Sidna. Il-profeta Ġoel iħabbar Pentekoste ġdid fejn l-Ispirtu jissawwab fuq il-qaddejja kollha tiegħu. Qari mill-ktieb tal-profeta Ġoel. Dan jgħid il-Mulej, jiena nsawwab l-Ispirtu tiegħi fuq il-ħlejja kollha. U lidkom iħabbru, subien u bniet, ix-xjuħ tagħkom ikollhom ħolm, iż-żgħażagħ tagħkom jaraw viżjonijiet, u mqar fuq il-qaddejja, irġiel u nisa,
insawwab l-Ispirtu tiegħi f'dawk il-jiem. Fis-sema u fl-art nuri sinjali, demm u nar u kolonni ta' duħan. Ix-xemx tinbidel fid-dlam u l-qamar f'demm. Qabel ma jasal jum il-mulej, kbir u tal-biża'. U kull min isejjaħ isem il-mulej jinħeles, għax fuq il-muntanja Sijon ikun hemm is-salvazzjoni, kif qal il-mulej. U f'Ġerusalemm jibqgħu xi wħud li l-mulej isejjaħ. Il-kelma tal-mulej. Int kbir bil-bosta, bis-sebħ u bil-ġmil inti mlibbes, bid-dawl bħal b'mantell inti imkebbeb. Ibgħat l-Ispirtu tiegħek mulej u ġeddet il-wiċċ tal-art. Kemm huma kotrana l-emejjel tiegħek mulej, kollha bl-erf inti għamilthom. Mimlija l-art bil-ħlejjaq tiegħek, birek ruħ tiegħi il-mulej. Ibgħat l-Ispirtu tiegħek mulej u ġeddet il-wiċċ tal-art. Minnek jistennew il-ħlejjaq kollha li tagħtihom ikilhom f'waqtu. Inti tagħtihom u huma jiġbru, tiftaħ idejk u jixbgħu bil-ġid. Ibgħat l-Ispirtu tiegħek mulej u ġeddet il-wiċċ tal-art. Jekk teħdilhom nifishom imutu u lejn it-trab jerġgħu imorru, malli tibgħat in-nifs tiegħek jinħolqu u inti iġġedded il-wiċċ tal-art. Ibgħat l-Ispirtu tiegħek mulej u ġeddet il-wiċċ tal-art. Nitolbu. Għatu widen mulej għas-sejħa tal-Knisja tiegħek maquda f'talba waħda f'din is-sara qaddisa. Sawwab fuqha l-Ispirtu qaddis tiegħek ħajdawwa l-imħuħ ta' dawk kollha li twildu mill-ġdejд bil-magħmudija biex jagħtu xhieda profetika bi Kristu Sidna. Glorja lill-Alla fil-għoli ta' smewit.
nitolbu. O Alla ta' dejjem li tista' kollox, intridna niċċelebraw il-misteru kollu tal-Eid bħala festa waħda kbira matul iż-żmien qaddis ta' 50 jum. Għamel li l-ġnus imxerda kull wieħed bil-sien għalih, bil-grazzja tiegħek jingħaqdu bejniethom fl-istqarrija waħda ta' ismek, bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla, u miegħek jgħix u jisaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. U wara li smajna dawk l-erba qari li ħabbru l-miġa tal-Ispiritu Santu u l-ħajja tiegħu fl-istorja tas-salvazzjoni fit-Testament il-Qadim, issa nisimgħu dak li jgħidilna San Qari Pawl. mill-ittra ta' San Pawl Apostlu lir-Rumani. Ħuti, aħna nafu li l-ħolqien kollu għadu sissa jitnied bl-uġieħ tal-ħlas. U mhux hu biss, imma wkoll aħna li għandna l-ewwel frott tal-Ispirtu. Aħna l-koll nitniedu fina nfusna waqt li nistennew l-adozzjoni ta' wlied, il-fidwa ta' ġisimna. Aħna salvi bit-tama. Meta wieħed jara l-ħwejjeġ li jkun it-tama, ma tkunx aktar tama. Għax kif jista' wieħed jittama il-ħwejjeġ li ġa jkun ra? Imma dak li qegħdin nittamaw jekk maħniex narawh qed nistennewh bis-sabar. Hekk ukoll l-Ispirtu min-naħa tiegħu jgħinna fin-nuqqas ta' ħila tagħna. Għax aħna anqas biss nafu nitolbu kif imiss, imma l-Ispirtu stess jidħol għalina bit-talb tiegħu, bit-tnejjid li ma jistax jitfisser bil-kliem. U Alla li l-ħarsa tiegħu tinfet il-qlub jaf x'inhi x-xewqa tal-Ispirtu. Bit-talb tiegħu jidħol għal qaddisin skont ma jrid Alla. Il-kelma tal-mulej. Spiritu Santu imla l-qlub tal-fidili tiegħek u kebbes fihom in-nar ta' mħabbtek. Is-silta tal-Evanġelju meħuda mill-kapitlu 7 ta' San Ġwan sejra tixxandar minn Monsinjur Carmelo Refalo, li huwa ir-rettur tas-Santwarju Nazzjonali tal-Madonna ta' Pinu. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Fl-aħħar jum tal-festa, il-jum l-aktar solenni, Ġesu qam jgħid bleħenoli: min jieħdu l-aċċ jiġi għandi u jixrob, kif tgħid l-Iskrittura. Min jemmen fija, minnu joħorġu xmajjar ta' ilma ħaj. Dan qalu għall-Ispirtu li kellhom jirċievu dawk li jemmnu fih, għax l-Ispirtu kien għad ma ngħatalhomx, billi Ġesu kien għadu ma ġiex glorifikat. Il-kelma tal-mulej. Nibqgħu bil-wieqfa għal barka bl-Evanġelju.
U smajna hemmhekk is-silta tal-Vanġelu li xxandret bħala eluq tal-siltiet mill-iskrittura mqazza illi ġew imxandra l-lejla f'din il-velja ta' Pentekoste. Wara il-barka bil-ktib tal-Vanġelu sejrin nassistu għall-ewwel parti tar-rit tal-Griżma tal-Isqof, is-sejħa tal-kandidati illi għal raġunijiet ovvji sejra ssir bl-Ingliż peress illi l-10 kandidati għal Griżma tal-Isqof huma ta' lingwa Ingliża. Let those who wish to receive the sacrament of confirmation kindly please stand and reply, I do. Anthony Peter Swallow. I do. Melissa Ferriera. I do. Anaka Anna Maria. Hendrik Johannes Ferriera. I do. Sunil John. Bradley Sebastian. Kendra Francesca Morris. I do. Angie Muscat. Ahmed Matthew. Ziad Augustin. Bishop Anton, I am pleased to present to you the candidates from the various communities of our diocese. Are they well prepared? Those responsible for preparing these candidates have made every effort during the past year to ensure they are ready to receive this sacrament. Therefore, I testify that they are ready. With the help of God and our Savior Jesus Christ, we accept these candidates as members of the people of God. Kindly please be seated. Hemmhekk huwa dak id-dialogu qasir bejn Monsignor John Muscat li huwa delegat tal-Isqof għall-evanġelizzazzjoni jew aħjar għall-ħidma ma' dawn ħutna komunitajiet li jkunu ta' lingwa oħra. Issa se insegwu l-omelija tal-Isqof. This simple applause would like to be a warm welcome on behalf of the Church of Gozo. And as we are here today, we embrace you like a mother to sustain you in your decision to be followers of Jesus Christ, receiving today the sacrament of confirmation. Thanks for your availability and for your docility to the Holy Spirit. But I will ask your permission to say some words in Maltese to the Assembly. Qegħdin fi żmien l-elezzjoni. Tgħidu li m'hemmx għalfejn tgħidilna x'nafu. Forsi hawn xi ħadd għadu m'għandunax jista' jkun ukoll. U fi żmien l-elezzjoni faċli nonqsu lil xulxejn bil-kliem. Forsi kultant bħarsa b'nuqqas ta' ħarsa. Forsi kultant b'kumment, b'vers, b'kitba, kemm hu faċli nonqsu lil xulxejn. U flok sempliċement nuru l-opinjoni tagħna imma nispiċċaw ukoll nattakkaw il-persuni tal-oħrajn. Kemm tiġrilna u x'hekk. Forsi għaliex il-kol kemm aħna ta' forsi għaliex l-emozzjonijiet tagħna jispiċċaw biex iċajprulna ir-raġuni tagħna. U forsi kieku jkolli jgħaddi żmien u nerġgħu nħarsu lura lejn dak li jedna, ħsibna jew ktibna ngħidu wara kemm konna boloħ. Imma meta tkun fis-saħna wieħed joħorġulu kliem, espressjonijiet, emozzjonijiet li kieku aħjar ikun żamma lieh jikkontrolla. Imma minn barra dan iż-żmien tal-elezzjoni intom tafu li qegħdin fi żmien illi fih l-Ewropa, id-dinja tal-punent biex ngħidu hekk,
tidher nieqsa minn direzzjoni. Tonqosa direzzjoni. Issu l-unika direzzjoni komuni ħafna drabi tispiċċa biex tkun ir-relattivizmu jew fi kliem ieħor iktar sempliċi nagħmel dak li jfettilli u li jaqbilli lili. Mhux importanti jekk dak li se nagħmel, dak li jaqbilli, jaqbilx lil ħadd ieħor, jaqbilx għal ġid komuni. U allura qegħdin fi żmien li dan kollu jwassal biex il-Knisja, il-komunità ta' Ġesu, il-komunità ta' dawk li jemnu, kull ma jmur apparentement tixrinkja, apparentement tiċkien. Qegħdin fi żmien ukoll illi fih kull wieħed u kull waħda minna kważi l-uniku mod ta' kif nirrealizzaw ruħna, kif inkunu aħna kontenti, qegħdin jalmuna li l-iktar importanti jew li nafferma li l-nifsi li tgħaddi tiegħi, li naħseb biss skont moħħi, inħoss biss skont qalbi. L-oħrajn jekk iridu jaħsbu bħali, jekk ma jridux affari tagħhom. Jekk iridu iħossu bħali, jekk ma jridux affari tagħhom. Din hija r-realtà li qed ngħixu fiha. U propju fuq din ir-realtà, fuq dawn l-erba' karatteristiċi li għadni kif semmejt, il-qari tal-lowm kellemna b'mod ċar. Propju fuq din ir-realtà, l-erba' lezzjonijiet li smajna l-lowm jagħtuna r-rigal id-don tal-Ispirtu Santu. San Pawl fl-ittra lir-Rumani qalilna b'mod sabiħ ħafna li aħna nitniedu. Nitniedu. Kultant tismaħħa fil-verità, ajma. Jew nieħdu nifs qawwi. Nitniedu ta' veru. Imma għalfejn nitniedu ta' veru. Forsi minn filgħodu minn kif inqumu. Tibda tħoss il-ġogi minn filgħodu. Jipprotestaw. Jew fil-għaxija nkunu għalfejn nitniedu. Għax il-bniedem mhux komplut, aħna maħniex kompluti. Ara ma mmurrux bl-idea li aħna kompluti jew li xi darba nistgħu nkunu kompluti weħidna. U allura għandna bżonn tal-Ispirtu Santu. Għandna bżonn tal-Ispirtu Qaddis ta' Alla, tal-enerġija, għandna bżonn tal-ilma li jsemmilna Ġesu fil-Vanġelu tal-lum kapitlu 7, l-ilma li jagħti l-ħajja. L-ilma li kif jgħid lis-Sammaritana f'kapitlu 4, min jixorbu mhux biss jagħtih il-ħajja lilu, imma hu stess isir ħajja għall-oħrajn. L-ewwel qari mill-ktieb tal-Ġenesi. Il-konfużjoni li nħolqot f'Babel. Minħabba s-supervja. Minħabba li il-bniedem sa mill-bidunet sa minn eluf ta' snin ilu il-bidu l-oriġni tal-belt, l-oriġni tal-organizzazzjoni li ngħidula belt. Minn meta bdiet il-belt, minn meta l-bniedem għadda mill-fażi rurali tiegħu, mill-fażi tal-bidja, mill-fażi tar-rajja, u għadda l-belt organizzata, l-amministrazzjoni organizzata, it-tmexxija organizzata. Minn hemmhekk il-korruzzjoni kibret u żdiedet iktar, mhux għax ma kienitx qabel ukoll, imma kibret u żdiedet iktar u din ġabet il-firda. Il-firda forsi simili għall-firda tal-belt tagħna llum fi żmien l-elezzjoni. U Alla iħawwat lilsna propju lil dawk li huma supervi, lil dawk illi ifittxu biss illi tgħaddi tagħhom li juru kemm huma f'saħħithom huma, lil dawk illi jinsew illi kull bniedem u magħmul biex jgħix ma' bnedmin oħra, biex jgħin jaqdi lil bnedmin oħra. U l-Ispirtu Santu jiġi llejla b'dan id-don tal-komunjoni, b'din il-grazzja tal-komunità, b'din il-grazzja tal-Knisja li tfisser il-ġemgħa maquda li tħobb lil xulxejn li timxi wara Ġesu. L-ewwel qari. It-tieni qari meħud mill-ktieb tal-Esodu. Edna li aħna kultant inħossuna poplu
mod speċjali d-dinja tal-punent mingħajr direzzjoni. Fit-tieni qari li smajna bl-Ingliż. Assistejna għal rigal għal loti fuq il-Muntanja Sinaj tad-done kbir tat-Toraħ, id-done kbir tal-kmandamenti, id-done kbir tal-kelma Alla. Il-kelma Toraħ, kemm sabiħa din il-kelma Toraħ, li aħna l-Awċejn u l-Maltin nistgħu nifhmuha u nistgħu nifhmuha sew, għax il-kelma Toraħ tfisser tara, tfisser quddiem wiċċek ikollok id-direzzjoni, f'għajnejk ikollok id-direzzjoni. Il-kelma Toraħ hekk tfisser, ikollok id-direzzjoni u hawn jerġa' l-Ispirtu Alla jagħtina direzzjoni. Aħna li kultant aħna poplu mifxowl, naċ mingħajr raj, kif isemmi l-profeta u kif jgħid Ġesu fil-Vanġelu. Naċ li m'għandhomx raj, naċ mingħajr direzzjoni. Il-kelma Alla id-direzzjoni ta' ħajjitna. U meta aħna għandna direzzjoni, aħna għandna sensazzjoni, emozzjoni sabiħa immens, l-emozzjoni ta' ċertezza, l-emozzjoni ta' sigurtà. Kemm ikera l-inċertezza? Kemm hu ikraħ li ma tafx kif għandek iġġib ruħek, li ma tafx għandek tagħmel. Kemm ifixla kbira meta int f'sitwazzjoni ma tafx li ma għażla se tieħu f'ħajtek. Il-kelma Alla, illi jagħti Alla minn fuq il-Muntanja Sinaj lil Mosè hija t-Toraħ, it-turija, hija d-direzzjoni tal-ħajja tagħna. U l-Ispirtu Santu llum jagħtina din il-kelma mhux iktar bħala xi ħaġa qudiemna, mhux iktar bħala xi ħaġa li rridu nilħqu u rridu kważi nitħabtu, naqtgħu nifisna biex naslu ħalli nobdu nagħmlu xi ħaġa. Mhux hekk kif kienet tiġi preżentata fl-Antik Testament. Imma l-Ispirtu Santu jippreżentalna l-kelma illum bħala li diġà qiegħda f'qalbna permezz tal-Ispirtu Santu. Dak li aħna naqraw fl-Iskrittura, meta naqraw nindunaw li diġà qiegħed f'qalbna. U għalhekk l-Iskrittura tagħtina l-paċi. Għax taqgħad dak li aħna ilna nitnedu għalih kif qalilna San Pawl, ilna nixtiequ taqdu ma dak li l-mulej jippreżentalna fuq barra permezz tal-kelma tiegħu. Imma diġà l-Ispirtu fina jixtieq li aħna nħobbu, jixtieq li aħna naħfru, jixtieq li aħna ngħinu, jixtieq li aħna nieħdu paċenzja, jixtieq li aħna nkunu veri, jixtieq li aħna nkunu ġusti. U ma diġà dawn tneħejt tal-Ispirtu Alla fina. Allura dan id-don tal-kelma m'għadux il-barra. Ma rċivejniex iktar fuq is-Sinaj. Mosè li mbagħad kellu jkissru dan id-don fuq il-poplu li kien diġà waqaf l-idolatrija meta niżel minn fuq is-Sinaj. Imma dan id-don qiegħed fina. Il-Knisja qed tixrinkja. Imbagħad jiġi l-profeta Eżekjel u jirrakkontalna dik il-ġrajja sabiħa tal-ġen. Fil-wiet ta' Ġosafat, rejb propju l-belt ta' Ġerusalem, fejn sal-lum għada s-servi ta' ċimiterju minn qatmar Izrael Ġerusalem, jaf li l-belt kollha jimdawra biċ-ċimiterji, jimdawra bil-postijiet ta' tfejn. U Alla kapaċi, dak l-għada mniexef iresqu lejn xulxejn, dak l-għada mniexef jaqdu flimkien permezz tal-ġogi u permezz tal-nervatura. Dak l-għada mniexef il-ibsu bġisem bġilda sabiħa. Imbagħad jonfoħ fih bil-qawwa tiegħu, bil-qawwa tal-Ispirtu. U dak li minn għalina xrinkja, dak li minn għalina miet, dak li minn għalina qiegħed jispiċċa, fil-fatt ikun qiegħed jieħu r-roħ, ikun qiegħed jieħu l-ħajja. Din hi l-Knisja li jippreżentanna l-lum l-Ispirtu Alla. 12 persuna, anzi 11, imwerrejn minn beżejn, maqfulejn, magħluqejn mill-biża tal-lowt joħorġu. U fi ftit żmien isiru 3000 u tinxteret mad-dinja kollha. Għaliex? Għax mhix impożizzjoni xi ħaġa li tiġi minn fuq. Immi l-verità u l-Ispirtu Alla li hemm fina u Alla preżenti fina permezz tal-mamudija, permezz tas-sagrament tal-Grisma, permezz tas-sagrament tal-ordinazzjoni aħna hawnhekk, permezz tas-sagrament ta' żwieġ.
Alla jtina timbru tal-Ispirtu tiegħu skont is-sejħa, skont il-professjoni, skont l-għażla tagħna biex kull wieħed u kull waħda minna inħobbu skont is-sejħa li qed jagħmlilna. U fl-aħħar il-profeta Ġoel li bdejna bih fir-Randan. Ras ir-Randan, il-profeta Ġoel jgħidilna xi ħaġa importanti immens. Jgħidilna li d-doni li nirċievu u din hija importanti. Għalina s-saċerdoti l-ewwel qabel kollox imma l-kulħadd. Id-doni li nirċievu mhumiex għar-realizzazzjoni tagħna. Id-doni li nirċievu l-kwalitajiet tagħna personali, ir-rigali li nirċievu mill-Knisja, bħalmu sakrament ta' żwieġ, bħalmi għall-ordinazzjoni, bħalmu huma ħafna ministeri oħrajn li naqra fil-Knisja, li nkanta fil-Knisja, il-ministeri l-oħra kollha li nagħmel karità. Imma mhux biss dawk li huma formali, dak kollu li nagħmlu dak kollu li aħna fil-ħajja. Id-doni, il-kapaċitajiet tagħna mhumiex għalina. Mhumiex għalina, hekk jgħidilna l-profeta Ġoel u jkompli San Pawl fl-ittra lir-Rumani. Dawn mhumiex għalina. Mhumiex għalina. Meta l-bniedem jinqeda bid-don, bil-kapaċità tiegħu, bl-abilità tiegħu għalih, imiskejn ikun qiegħed joqtol lilu nnifsu bil-mod. Ikun qiegħed jaqret lilu nnifsu bil-mod. Jispiċċa f'ħafna egoċentriżmu, jispiċċa f'ħafna infantilizmu. Infantilizmu. Ma ninsewx li d-doni li Alla jagħtina, il-kapaċitajiet, l-abilitajiet li Alla jagħtina, dawn kollha huma biex aħna nużawhom għal ġejt tal-oħrajn, għal ġejt komuni, għal ġejt tal-oħrajn. U hawnhekk nixtieq ngħid kelma żgħira fuq iż-żmien li qed ngħixu fuq il-ħafna kliem li nisimgħu. Noqgħdu attenti aħna l-komunità nisranija. Aħna ma nistgħux nippretendu mill-politiċi tagħna, bħalma ma nistgħux nippretendu mill-Knisja li dawn kull ħaġa li jagħmlu għalija. Li jien inkun l-uniku oġġett tal-enerġija, tat-taħbejt, tal-ekonomija, l-aqwa li nkun sew jien, l-aqwa li nkun sew jien u l-aqwa li nkun sew jien. U meta b'xi mod xi ħadd iddaħħalna f'din id-dinamika, ma jkunx qiegħed jagħmlilna servizz, imma jkun qiegħed jitrattana ta' tfal. Għax aħna l-koll kemm aħna għandna l-kapaċitajiet tagħna, l-abilitajiet tagħna, u dawn imsejħin biex inħadmuhom għal ġid ta' xulxejn. Il-koll kemm aħna ngħixu f'ċirkolazzjoni ta' qadi. U jekk xi ħadd minna, forsi jien nista' nkun jien, naqgħu fl-iżbal li l-oħrajn qegħdin għalija, jew xi ħadd qiegħed hemm fuq jew hemm taħt jew ma' ġenbi għalija, jien inkun qiegħed nisbalja mhux biss kristjanament, imma nkun qiegħed nisbalja wkoll umanament. Allura noqogħdu attenti aħna biex ma nippretendowx dak li aħna ma ħaqniex, dak li lilna flok li għamilna persuni responsabbli adulti iħallina tfal. Nistennew li naqelgħu xi ħaġa mingħand id-dedi jew mingħand il-mami. San Pawl fl-ittra lir-Rumani u l-profeta Ġoel jgħidulna b'mod ċar, anki l-anzjani għandhom xjatu għalilna l-profeta Ġoel. Anki l-anzjani saħansitra jgħid jaraw viżjonijiet u joħolmu, iħarsu l-qudiem, għandhom kapaċitajiet, abilitajiet, potenzjal xjatu lis-soċjetà. U allura l-aħħar isqat taħna mmorru blidija li aħna qegħdin biss on the receiving end. Nirċievu biss għax inkunu qegħdin nisbaljaw mhux biss il-fidi tagħna li tikkonsisti l-ewwel qabel kollox fli nirċievu iva l-imħabba tal-Alla, imma nirritornawha f'imħabba lejh u f'imħabba lejn l-oħrajn, imma kun qegħdin nisbaljaw ukoll l-antropoloġija fi kliem ieħor l-idea valida, ġusta, matura ta' bniedem. Allura għandna bżonnu l-Ispirtu Santu jew le? Kemm għandna bżonnu l-Ispirtu Santu. Ejja Spiritu Santu, imla l-qlub tal-fidili tiegħek u kebbes il-wiċċ, ġeddet il-wiċċ tal-art.
L-omelija ta' l-isqof ta' Għawdex Anton Tewma f'din il-velja diċesana ta' Pentekoste fi żmien kif semmaw partikularismu fil-ħajja mhux biss tal-Knisja imma wkoll tal-pajjiż. F'dan il-waqt se jingħata s-sagrament il-Vanġelu jixħed fuq il-ħajja kollha. U issa l-animatur qiegħed jintroduċi din il-parti tal-liturġija tal-lejla illi fija se tingħata l-griżma tal-isqof illi tibda bit-tiġdid tal-wedid tal-Magħmudija. Monsieur John Muscat, delegat tal-isqof għal gruppi etniċi, sejjaħ mill-ġdid lill-konfermandi lil dawk li ħajirċievu l-griżma sabiex iqumu bil-wieqfa biex jagħmlu t-tiġdid tal-wedid tal-Magħmudija tagħhom. Huma jersqu iktar qrib tal-isqof sabiex jagħmlu t-tweġibiet tagħhom. My dear brothers and sisters, before you receive the gift of the Holy Spirit, call to mind the faith which you professed in baptism. Do you renounce Satan and all his works and all his empty promises? I do. Do you believe in God, the Father Almighty, creator of heaven and earth? I do. Do you believe in Jesus Christ, his only Son, our Lord, who was born of the Virgin Mary, was crucified, died, and was buried, rose from the dead, and is now seated at the right hand of the Father? I do. Do you believe in the Holy Spirit, the Lord, the giver of life, who came upon the apostles at Pentecost, and today is given to you sacramentally in confirmation? I do. Do you believe in the Holy Catholic Church, the communion of saints, the forgiveness of sins, the resurrection of the body, and life everlasting? I do. This is our faith. This is the faith of the Church. We are proud to profess it in Christ Jesus, our Lord. Amen. Inqumu bil-wieqfa. Mill-ġdid l-isqof irraxxax l-ilma illi ifakkar lil dawn li se jirċievu l-griżma fil-Magħmudija li huma rċivew u li fija għall-ewwel darba niżel fuqhom l-Ispirtu Santu. U sa ssir talba flimkien ma' tqejjid tal-idejn illi hija talba lill-Ispirtu Santu. Nixtieq li kif qegħdin hawnhekk narawhom qudiemna lil dawn ħutna li għalkemm mhumiex Maltejn jew tal-lingwa Maltija bħalna, però qegħdin hawnhekk magħna Maltejn bħalna. Ew nitolbu lill-Ispirtu Santu fiskiet għalihom biex il-mulej jimlihom bih bil-qawwa tiegħu, bil-imħabba tiegħu. Ħafna drabi konna nibżgħu li l-barranin se jiġu jeħdulna l-fidi, mhux veru. Il-barranin ġew hawnhekk biex isaħħuna fil-fidi. Il-fida ħafna drabi titlaq għax nitilfuha nħalluha tmur aħna, mhux għax jieħodilna xi ħadd ieħor. Smajna fil-liturġija tal-kelma li l-Ispirtu huwa dak li jgħaqqad kull il-sien, razza u ġens. Nitlob is-saċerdoti biex niftħu jdejna fuq. Father John, Arċipriet. Bħalma rajna l-bieraħ ukoll fl-ordinazzjoni presbiterali, it-tqejjid tal-idejn fuq dawn li ħajrċievu l-griżma. Okay, we are going to pray the Father to send on you, upon you, the gift of the Holy Spirit. Almighty God, Father of our Lord Jesus Christ, who brought these servants to new birth by water and the Holy Spirit, freeing them from sin. Send upon them, O Lord, the Holy Spirit, the Paraclete. Give them the spirit of wisdom and understanding, the spirit of counsel and fortitude, the spirit of knowledge and piety. Fill them with the spirit of fear and love of the Lord, through Christ our Lord. Amen.
F'dan il-moment sejrin insegwu issa loti tal-grizma tal-isqof il-kull wieħed u waħda minn dawn l-10 kandidati għal-grizma tal-isqof li qed jitilgħu wieħed u waħda quddiem l-isqof akkumpanjati mill-parrini tagħhom u jiġu midluka biż-żejt tal-grizma. F'dan il-moment l-isqof jgħidilhom ħudu is-siġill tad-don tal-Ispirtu Santu. Huma għażlu isem ġdid għalihom, isem tal-grizma. Bħalma nafu li jiġri fil-Magħmudija li l-parrini jagħtu ismijiet tal-Magħmudija lil dawk li jiġu magħmda fil-fidi. F'dan il-każ huma għażlu wkoll ismijiet għalihom. Tajjeb illi jinsemmu li fost dawn il-kresimati għanna uħut li ġew magħmda fil-fidi nisranija, fil-velja qaddisa tal-Eid u anki fil-jiem ta' wara, waqt li għanna oħrajn illi kienu diġà insara, membri ta' denominazzjonijiet insara oħra, għaliex aħna bħala insara għanna Magħmudija waħda, ovvjament ma rċivewx minn ġdid il-Magħmudija, imma ġew milquwa fil-Knisja Kattolika. Fost dawn għandna mill-Istati Uniti tal-Amerika, mill-Ġermanja u l-Belġju, mill-Indja, mill-Nepal, mill-Afrika ta' Isfel u oħrajn illi kienu kol ta' fidi Iżlamika. Dawn illum qegħdin isiru parti aktar sħiħa mill-Knisja Kattolika billi jirċievu l-Ispirtu Santu, il-Grizma tal-Isqof mill-Isqof tagħna. Diversi minn dawn ħutna ġew preparati għal dan il-moment minn Monsignor John Muscat, imma wkoll f'parroċċi oħrajn, fil-parroċċa ta' Sannat, l-Arċipriet Michael Kurmi, parroċċa tan-Nadur, kif hawnhekk qed naraw l-Arċipriet tan-Nadur Kristof Buttigieg, il-parroċċa tal-Qala rajna aktar kmieni il-Monsignor Edward Xwiereb, Arċipriet tal-Qala. U għalhekk huma għamlu din il-mixja akkumpanjati minn diversi saċerdoti ta' djoċesi tagħna fejn irċivew l-istruzzjoni it-tagħlim fil-fidi nisranija u bħala membri ġodda tal-Knisja Kattolika. U ta' ferħ kif qalilna l-Isqof għalina l-insara ta' din il-gżira Awċija illi naraw il-dawn ħutna li għalkemm ma twildux f'pajjiżna imma issa huma parti mill-Knisja tagħna. U f'dan l-ispirtu nilqgħuhom fostna u nqisuhom daqsna bħala parti minn din il-Knisja. Kif qal l-Isqof ukoll forsi llum
rridu narfu li dawn ħutna konvinti mill-fidi tagħhom jgħalmuna u jsaħħuna fil-fidi tagħna. Il-Knisja f'Għawdex u f'Malta illi matul l-istorja tagħha spikkat bħala knisja li tibgħat il-missjonarji, issa qiegħda tirċievi dan il-frott tal-Ispirtu mix-xhieda illi jagħtuna insara oħrajn illi jinsabu hawnhekk fostna. U issa qed jiġu msejħa dawn il-kresimati ġodda ma' ġenb l-isqof sabiex jiġu preżentati lill-Knisja lokali anki b'applaws. Alla l-Missier ġabar il-Knisja tiegħu bil-mewt bil-qawmin ta' Ibnu Ġesu Kristu u bloti tal-Ispirtu Santu b'xhieda ta' ferħ nitolbuh u ngħidulu flimkien. Ibgħat l-Ispirtu tiegħek mulej. Ibgħat l-Ispirtu tiegħek mulej. Għal Papa Ljun biex imdawwal mill-Ispirtu Santu tagħtih id-den, l-għaqal u l-kuraġġ sabiex bħala vigarju tiegħek fuq din l-art ikompli jmexxi l-Knisja tiegħek lejn il-merat ta' dejjem. Nitolbu. Ibgħat l-Ispirtu tiegħek mulej. For all bishops and priests, as well as for those who are preparing to receive holy orders, that by the power of the Holy Spirit they may model their lives on Christ, the Good Shepherd of the flock. Let us pray. Ibgħat l-Ispirtu tiegħek mulej. ഈ ഉയർപ്പ് കാലത്ത് ജ്ഞാനസ്നാനം സ്വീകരിച്ചവർക്കും ഈ കൂദാശ സ്വീകരിക്കുവാൻ ഒരുങ്ങുന്നവർക്കുമായി അവർ ദൈവത്തിൻ്റെ മക്കൾ എന്ന വിളിയെ നന്ദിയോടും വിശ്വാസത്തോടും കൂടി ജീവിക്കേണ്ടതിന് നമുക്ക് പ്രാർത്ഥിക്കാം. Let us pray. Ibgħat l-Ispirtu tiegħek mulej. Wara illi l-ewwel talba saret bil-lingwa Maltija, it-talbiet l-oħrajn qed isiru f'isimna minn membri tal-komunitajiet Kattoliċi illi għandna fid-Djoċesi ta' Għawdex, Djoċesi Xkejkna, imma illi għandha fiħdana dawn il-komunitajiet ta' lingwi jew riti oħrajn. Fost l-oħrajn il-komunità Kattolika Ingliża, il-komunità ta' lingwa Indjana, il-komunità illi għanda bħala lingwa it-Tegallo u hija l-komunità allura Filippina u l-komunità Spanjola l-aktar waħda reċenti illi twaqfet. El Espíritu Santo se entreguen el uno al otro como Cristo se entregó a su iglesia. Roguemos al Señor. Ibgħat l-Ispirtu tiegħek mulej. Għal-Knisja f'Għawdex sabiex imnebbaħ bid-dawl tal-Ispirtu Santu tkun knisja li tara fis-sinjali ta' żminijiet u ma tibżax mill-bidla u ma tiġdid nitolbu. Ibgħat l-Ispirtu tiegħek mulej. O Alla, għatina l-Ispirtu tiegħek. Ħalli jgħajjad f'qalbna Abba Missier u jgħallimna nitolbu kif imiss fiduċja sħiħa fit-tjubija tiegħek bi Kristu Sidna. Amen. Mal-offerti tal-ħobs u l-imbit ejjew intellgħu magħhom lilna nfusna bħala offerta lill-Alla biex bil-qawwa tal-Ispirtu Santu inkunu tassew xhieda tiegħu fid-dinja. Nafżaw li l-ġabra li ser issir ser tmur għal karità. Inkantaw flimkien. നവ്യമമപ്പന്നി പൊന്നേ
നവ്യമാമപ്പം നിൻ പൊന്മേനിയായി മാറിടുമ്പോൾ നാഥ നിൻ കനിവാൻ തീർത്തിടു ഞങ്ങളെ നിൻ സ്വന്തമായി. Bħalissa f'dan il-ħin tal-offertorju qegħdin nisimgħu kant li qed isir minn membru tal-komunità Indjana li qiegħed ikanta innu li l-tema tiegħu hija ibdel dan il-ħobs u imbit. Komunità Indjana f'Għawdex fost l-oħrajn tiltaqa' fil-Knisja tal-Patrijiet Franġiskani Konventwali tal-Belt Victoria u għandha wieħed mill-patrijiet li jsegwiha u jieħu ħsiebha. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Xerret mulej il-barka tal-Ispirtu tiegħek fuq l-offerti li ġibna quddiemek. U għejn lill-Knisja tiegħek biex turi f'dawl qawwi lid-dinja kollha il-verità tal-misteru tas-salvazzjoni bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom. Nerfgħu qlubna l-fuq. Niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u ta' ġej tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. Għax jent biex ittemm il-misteru tal-għid illum oġbok tagħti l-Ispirtu Santu lil dawk li għamilthom wolied adottivi tiegħek u saħibthom ma' ibnek il-waħdini. U l-Ispirtu Santu fil-bidu tal-Knisja tal il-ġnus kollha biex jarfu lill-Alla u waqqat f'xirka waħda il-ħafna ilsna fl-istqarrija ta' fidi waħda. Għalhekk f'dan il-ferħ tal-għid imxerret ma' kullimkien fid-dinja, il-bnedmin kollha jimtlew bilena u l-qawwiet tas-sema mas-setat tal-anġli jinsġulek innu ta' glorja u bla eda itennulek. Gloria
Għaddejs tas-sewient mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex minn rajħibati ħajl ħobs ratti l-ħajr qasam tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ġisem imqaddes ta' Ġesu, imsammar għalija fuq is-salib, jiena nħobbok u nadurak, Sinjur tiegħi u Alla tiegħi. Hekk ukoll wara l-ikla ħal-kalċi reġa' ratti l-ħajr tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-dem li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dem imqaddes ta' Ġesu, imċarċar għalija fuq is-salib, jiena nħobbok u nadurak, Sinjur tiegħi u Alla tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U nroddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed, lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, speċjalment fejn hija persegwitata, wettaqa fl-imħabba, fl-imkien mal-Papa Iljun, mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'dawn ħutna li wara li tajthom tnissil ġdid bil-Magħmudija, rid twettaqhom bid-don tal-Ispirtu Santu. Fil-ħnina tiegħek nitolbuk mulej, ħares fihom il-grazzja tiegħek. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni mqazzhom Malla Marija, ma' San Ġusepp, mal-Apostlu u l-qaddisin kollha li għexu fil-ħbiberja tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk, Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew flimkien induru lejn il-missier tagħna tas-sema li kif qalilna San Pawl billi għandna l-Ispirtu ta' uliet fina, nistgħu nsejħulu Abba, nistgħu nsejħulu missier u nkantaw flimkien. Missierna inti fis-sewit, jitqaddes l-isem tiegħek, jitqaddes l-isem tiegħek. Tiġi santnatek, ikun dak li trid inti, ikun dak li trid inti, is-sema qed taflak.
Listna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħilsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu, li jett l-apostli tiegħek inħallilkom isliem natikom isliem tiegħi, tħarix lejn nubitna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għatija sliem u laqda li jintrit fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu il-paċi lil xulxin. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu Ġesu li jerfa fuq u l-ħtijajt kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Nersqu bil-ġabra biex nirċievu l-ikel tal-ħajja tagħna. Aħna u nemnu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed, lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Nistednukom sabiex tersqu lejn l-eqreb saċerdot fil-waqt li tħallu lill-għaxeris imexxukom. Inkantaw fl-imkien mal-kor. Fil-moment ta' l-epiklesi, fil-bidu tal-konsagrazzjoni, huwa bil-qawwa tal-Ispirtu Santu b'idejn mifruxa tas-saċerdot fuq il-ħobs u l-imbit illi huma jsiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Nitolbu l-dan l-Ispirtu li jġib il-ħajja, li jġib l-għaqda, jġib enerġija, jġib imħabba, jġib qdusija, sabiex f'din l-Ewkaristija huwa iwettaq dan kollu fil-qalb tagħna. Anki għalikom eżis telespettaturi u semmija din il-grazzja tasal spiritualment. Ġesu, jiena nemmen li jintinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma la darba bħalissa ma nistax nilqek fija sagramentalment, nitolbok tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi Ġesu tiegħi biex jien niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba lik biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Il-kor Diocessan qiegħed ikanta bħalissa l-innu sabiħ ħarsu lejn iċ-ċokon tal-mulej. Il-mulej jiġi fil-kobor kollu tiegħu taħt l-ispeċi f'qajra tal-ħobs u l-imbit u jkompli kull darba jingħata għalina isir Ewkaristija biex aħna wkoll kif ħeġġeġna l-isqof l-omilija ngħixu f'din iċ-ċirkolazzjoni ta' mħabba u ta' qadil l-oħrajn. Wara kollox diki l-Ewkaristija. L-Ewkaristija hija il-misteru tal-imħabba l-aktar kbira ta' Alla lina f'Ġesu Ibnu illi issir
servizz, issir ħasil tar-riġlejn, issir qadi. Qalbek iftaħ għal doni kbar, għal dak li ġej minn missierna tas-sema. Jibqgħu biss da 3 virtujiet, fidi u tama, imma l-akbar l-imħabba. Kliem San Pawl fl-aħħar mill-aħħar illi ifakkarna li kollox jintemm, ħaġa waħda tibqa' l dejjem. L-imħabba, għax kif qalilna Ġwanni l-Apostlu, Alla huwa imħabba. Mhux biss Alla jħobb, imma Alla huwa imħabba. U kull sforz tagħna biex inħobbu ġej propju minn din l-imħabba ta' Alla illi timla d-dinja kollha. Illi illejla għada narfu b'umiltà illi hija l-ispirtu ta' Alla, spirtu ta' mħabba, spirtu ta' verità. F'din il-liturġija sabiħa illi qed ngħixu flimkien il-lejla li issa qed toqrob l-intmima, qed ngħixu u nesperjenzaw kemm din l-imħabba għandha forom, kemm hija kreattiva, kemm hija sabiħa. Hija mħabba b'ħafna lingwi, b'ħafna lwien, hija mħabba illi mid-differenzi iġġib l-għaqda. Għamel mulej li jitqarbina li għamilna tiswilna ta' ġejt billi tħeġġiġna dejjem iżjed b'dak l-ispirtu li jint mod tal-aġeb sawwabt fuq l-apostli tiegħek bi Kristu Sidna. Qabel nispiċċaw
xtaqt nirringrazzja lill komunitajiet ta' dawk li mhumiex jew ma twildux Malta jew Għawdex li qegħdin f'nofsna. Here among us this evening there is the Philippine community. There are also people from India, from Spain, Spania, and those who come from English-speaking countries. Let us welcome them with an applause, please, all together. Thank you. Fl-aħħar imbagħad il-komunità immexxija minn Fader Andro li huwa wkoll Filippin se tagħmel innu ta' għeluq bil-lingwa oriġinali tagħhom. Marija il-Knisja kienet miġbura flimkien mal-Apostli fiċ-ċenaklu fl-istennija tal-miġja tal-Ispirtu Santu. Tinsab magħna wkoll li ġejna f'riġlejja biex insibu lil bina Ġesu. Natu għal-ġieħ tagħna u nitolbuha tidħol għalina bit-talb tagħha quddiem il-mulej. L-isqof sejrin ċensa ġbija tal-Verġni Marija Onna ta' Pinu waqt li nkantaw l-antifona tagħha tal-għid Reġina Ċeli, Sultana tas-Sema, ifraħ. Alleluja. Fit-tmiem din iċ-ċelebrazzjoni qabel ma nirċievu l-barka tal-aħħar, nixtiequ nirringrazzjaw lil dawk kollha li taw semhom sabiex din il-velja setet tiġi organizzata. Lill-Kummissjoni Liturġika u l-volontiera kollha għall-organizzazzjoni, lir-rettur, is-sorijiet u l-ħaddiema kollha tas-santwarju, lil Monsinjur John Muscat u daw kollha li jgħinuh fil-kuntatt li jżomm mad-diversi gruppi ta' barranin fostna u l-preparazzjoni ta' dawk li rċevew is-sagrament tal-konfermazzjoni il-lejla, lill-kor djoċesan tal-animazzjoni u l-kant, lill-kappillani, is-saċerdoti u r-reliġjużi hawn preżenti, lis-segreteriji parrokjali għal koordinament mal-parroċċi, lil dawk li ħadu ħsieb id-dawl, sound u trasmissjoni fuq il-medja soċjali u lilkom il-koll tal-jiena għattu magħna il-lejla. Nitolbukom sabiex wara li jispiċċa l-kant tal-għeluq noħorġu l-koll bordni u l-attenzjoni meħtieġa. Il-mulej ma'kom. Alla missier id-dawl li llum oġbu jdawwa lid-dixxiepli bl-Ispirtu Santu li sawwab fuqhom, jagħtikom lena tal-barka tiegħu u jkatrilkom dejjem id-doni tal-Ispirtu tiegħu. Amen. In-nar tal-għaġeb li der fuq id-dixxiepli bil-qawwa tiegħu inaddafkom minn kull ħażen u jimliekom bid-dija tad-dawl tiegħu. Amen. Dak li ġabar flimkien il-ħafna ilsna fl-istqarrija ta' fidi waħda iwettaqkom sal-aħħar fl-istess fidi biex bija tiksbu kull ma qegħdin tittamaw. Amen. U jberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Paċi ta' Kristu, alleluja, alleluja. Inroddu ħajr lill-Alla, alleluja, alleluja. U l-liturġija ta' Pentekoste tala iż-żmien qaddis tal-għid u għalhekk smajna dik il-barka solenni hekk sabiħa, kif ukoll il-kant tal-morru fil-paċi ta' Kristu biż-żewġ alleluja, kif konna smajna fl-ewwel ġimgħa tal-għid, fl-ottava tal-għid. U issa il-komunità Filippina f'Għawdex sejra tkanta innu lill-Verġni Mbierka, Stella Maris, tifħir lil omna
kewba tal-baħar. L-ħna ta' dawn ħutna tal-komunità Filippina li ikantaw Slima lik kewba tal-bahar innu sabiħ lil Verġni Marija jitħaltu mad-daq melodjus tal-niepen tas-santwarju ta' Pinu illi jħabbru b'ferħ il-festa, s-solennità kbira ta' 50 Pentekoste twelid tal-Knisja illi hija aktar solenni għalina l-lejla kif fuq dan it-suntier assistejna għal loti tas-sagrament tal-Grisma tal-Isqof il-10 minn ħutna insara kattoliċi issa anke bil-mamudija jew dħul tagħhom fil-Knisja Kattolika fl-aħħar ġimgħat ibda mill-verja tal-għid sa issa propju dawn ħutna issa qed jieħdu ritratt tal-okkażjoni għadhom kemm ħadu ritratt tal-okkażjoni mal-Isqof Anton Teoma. Nfakru li dawn ġejjin minn diversi pajjiżi u anki minn reliġjonijiet oħrajn xi wħud minnhom fil-fatt uħud minnhom ikkonvertew għal Kristjaniżmu mill-reliġjonijiet Hindu u l-Buddiżmu kif ukoll mill-Iżlam. Waqt li oħrajn issieħbu mal-Knisja Kattolika minn denominazzjonijiet oħrajn fosthom il-Knisja Riformata Olandiża, il-Komunjoni Anglikana u wkoll minn Knisja tal-Irlanda, il-Church of England. Il-Kor Ġeċesan jala iċ-ċelebrazzjoni tal-lejla bl-innu ta' Mejju lil Madonna. Fil-ħlewa ta' Mejju, innu illi il-Knisja f'Malta u f'Għawdex tkanta tant bil-qalb lill-Omna Marija f'dan ix-xahar iddedikat lila. U b'din it-tislima sabiħa tal-Poeta Nazzjonali lill-Omna Marija, aħna wkoll naslu fit-tmiem ix-xandira tagħna tal-lejla. Jiena nittama illi ħattu pjaċiri seguna imma fuq kollox stajtu tħossu komparti minn din il-liturġija sabiħa. Ejjew nitolbu lill-Ispiritu Santu biex ikompli jinżel fuq il-Knisja tiegħu u jġib laqda u l-armonija qalb id-differenzi. Lejla rajna xita sabiħa tagħha
f'din il-preżenza ta' dawn ħutna ta' diversi komunitajiet kattoliċi f'Għawdex illi huma knisja ħajja, knisja vibranti, kif ukoll fil-xhieda li tawna dawn l-10 minn ħutna illi llejla rċevew il-griżma mill-Isqof Anton Tewma. Grazzi ħafna illi kontu magħna u nħeġġukom sabiex għada Pentekoste tqazzu dejn il-ġurnata biċ-ċelebrazzjoni tal-Qudiesa u nitolbu l-Ispiritu Santu ikompli jinżel u jġeddet il-Knisja tiegħu. Il-lejla tajba lil kulħadd.